Il-Kummissjoni Ewropea spiċċat tgiddeb lill-MP Laborista Alex Agius Saliba dan wara li għażel li qarra u jxerred fake news meta saħaq li d-direttiva dwar noise pollution ser taffettwa l-lob tan-nar u attivitajiet oħra relatati mal-festi Maltin, xi ħaġa li l-Kummissjoni Ewropea stess ċaħdet minnu fih. Tant li l-istess Agius Saliba spiċċa jbeżza fuq il-medja soċjali li għandu xi recordings dwar xi pjan moħħmi biex il-festi tagħna jieħdu daqqa l-isfel, madankollu l-MP Laborista ma svela assolutament xejn għajr filmati minn waħda mis-sessjonijiet dwar in-noise pollution fil-Parlament Ewropew. Dan kollu bedda wara li Peter Agius, l-MP tal-Partit Nazzjonalista, preżenta petizzjoni sabiex f'Malta jiġi żgurat kontroll effettiv dwar inkonvenjent minn ħsejjes eċċessivi ta' kostruzzjoni, traffiku u attivitajiet kummerċjali f'żoni residenzjali fost l-oħrajn, b'mod speċjali f'ħinijiet ta' mistrieħ. Anke wara li bosta Maltin u Għawċin matul dawn l-aħħar snin spiċċaw letteralment skjavi f'darhom stess b'ħsejjes eċċessivi li komplew jimminaw il-kwalità tal-ħajja. Wara din il-fake news ta' Agius Saliba, l-MP Peter Agius talab għal kjarifika mill-Kummissjoni Ewropea sabiex jiġu żgurati l-fatti kif huma bil-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent Jessica Roswell tispiċċa tgiddeb lil Agius Saliba dwar kif ħsejjes tal-lob tan-nar tradizzjonali Malti u attivitajiet oħra relatati mal-festi mhumiex inklużi u mhux ser ikunu inklużi f'din id-direttiva. Min-naħa tiegħu Peter Agius saħaq li Alex Agius Saliba qed jipprova jqarra u jinqeda bil-pirotekniċi u d-dilettanti tal-festa Maltija sabiex jiskuża lill-gvern tiegħu dwar in-nuqqas ta' azzjoni fil-konfront ta' bosta issues relatati man noise pollution.